L-arazzi tal-palazz immorru lura għall-1708 meta l-Gran Mastru ta' dak iż-żmien, il-Portugiż Perellos, oġbu jordnhom minn Franza biex jiċċelebra l-ħatra tiegħu bħala Gran Mastru. Kienet użanza dak iż-żmien li kull Gran Mastru biex jiċċelebra l-ħatra tiegħu jagħti rigal kbir lill-Ordni u lil Malta sabiex jiċċelebra din il-ħatra. Waslu Malta fl-1710, sentejn wara, u minn dak iż-żmien l-hawn nistgħu ngħidu saru kważi simbolu nazzjonali. Kulħadd jaf bihom. L-għażla tas-suġġetti tal-arazzi ma kienitx waħda aċċidentali. Biha l-Gran Mastru rid juri kemm hu f'isem l-Ordni kien fost l-aqwa sovrana fl-Ewropa ta' dak iż-żmien. Rid juri kemm hu avangard fix-xjenza, fl-arti u anke fix-xjenza naturali fil-fatt. L-għażla tas-suġġetti tinkludi id-dinijiet il-ġodda, l-iskoperti l-kbar li kienu qed isiru f'dawk iż-żminijiet. B'mod speċjali l-Amerika t'isfel, imma anke l-Awstralja u postijiet oħra fl-Afrika. Dak kollu li hu eżotiku. F'kelma waħda, dak kollu li ma kienx Ewropew. Element ieħor importanti u ta' kurżità li wieħed jista' josserva hu li l-artisti ħadu f'idejhom liċenzja artistika mhux ħażin, fis-sens li annimali mill-Awstralja poġġewhom ma' ġenb annimali mis-Sud Amerika, annimali Amerikani poġġewhom ma' ġenb annimali Afrikani u b'hekk komplew żiedu fl-element eżotiku tax-xeni meraviljużi li huma jpittru. Tajjeb wieħed jgħid ukoll li dan huwa l-unika sett li baqa' jeżisti fid-dinja, mhux hekk biss, huwa l-unika sett li għadu jeżisti fil-post li sar għalih. L-arazzi ilhom hawnhekk 300 sena qatt ma ċċaqalqu minn dan il-post ħlief għal xi interventi ta' restawr, osra u sporadiċi matul iż-żmien. Kien għalhekk li wara 300 sena Heritage Malta ħasset il-bżonn illi taffronta dan il-proġett b'mod holistiku ħalli l-arazzi jieħdu l-attenzjoni li tixirqilhom. Ir-ritorn tal-arazzi fil-palazz tal-Gran Mastru wara r-restawr tagħhom jirrifletti xejn inqas minn 3 aspetti importanti dwar kif Heritage Malta twettaq il-missjoni tagħha. L-ewwel nett l-aspett tar-restawr innifsu, kemm tal-arazzi kif ukoll tas-sala tal-Kunsill, jew kif nafuha s-sala tal-arazzi fejn dejjem kienu mdendlin. Dan ir-restawr jixed l-impenn kontinwu ta' Heritage Malta lejn il-ħarsien tal-patrimonju tagħna, kemm għal ġenerazzjonijiet tal-lum kif ukoll għal dawk tal-ġejjieni. It-tieni l-aspett ta' dan ir-restawr fil-kuntest usa tal-proġett tal-Palazz tal-Gran Mastru. Dan kien l-akbar proġett li qatt daħlet għalih Heritage Malta. Hawnhekk minn barra r-restawr tal-palazz innifsu naraw il-missjoni tagħna ta' aċċessibilità imwettqa fil-prattika. Għax il-viżitaturi tal-palazz issa għandhom aċċess għal diversi swali li qatt qabel ma kienu miftuħin għal pubbliku. It-tielet aspett jirrigwarda l-akbar asset ta' Heritage Malta, l-aqwa riżorsa ta' Heritage Malta, jiġifieri il-ħaddiema tagħha. Il-proġett tar-restawr tal-arazzi u tas-sala tagħhom kien wieħed ta' koordinazzjoni perfetta bejn it-timijiet tagħna u dawk tal-Belġju, kemm mill-lat kuratorjali u maniġerjali kif ukoll min-naħa tal-konservaturi. Iżda kien ukoll proġett li għal darb'oħra wera fl-aqwa tagħha is-sena tal-ħaddiema tal-id tal-aġenzija tagħna. Dawn l-arazzi kapaċi jirrakkuntawlna ħafna ġrajiet li għadda minnhom dal-poplu. Ħafna ġrajiet li għadda minnhom pajjiżna. Iddentlu għaw fi żmien il-kavallieri. Ferħanin bis-sejbiet ta' artijiet ġodda bl-immaġinazzjoni kollha li fihom u fl-istess kien ferħanin bidil-gżira li kienu qed jamministraw. Kienu qed iżajnuha b'diversi xogħlijiet artistiċi fosthom dawn l-arazzi infushom. Wara l-kavallieri l-Franċiżi, wara l-Franċiżi l-Ingliżi, ferajna l-ewwel rappreżentanza tal-Maltin tiddiskuti hawn ġew sal-indipendenza meta mbagħad id-deċiżjonijiet il-kbar bħala poplu issa, meta l-poplu sar nazzjon, meta n-nazzjon sar stat, hawnhekk ittieħdu d-deċiżjonijiet l-iktar importanti.
sa l-1976 meta inġar kollox għal-Parlament il-ġdid u hawnhekk l-arazzi tħallew weħidhom. Weħidhom mhux mitfija ma' żmien, imma weħidhom għax nieqsa mid-deċiżjonijiet li kienu mdawrin bihom, neqsin minn nies ta' portata kbira li kellu dejjem dal-pajjiż. Heritage Malta rat li dawn it-tapezzeriji, dawn l-arazzi jieħdu ħajja ġdida, jerġgħu jsibu l-ilwien tagħhom, jerġgħu jidħlu fil-glorja tagħhom, jerġgħu jkunu ferħana bis-sejbiet li jigglorifikaw, bid-deċiżjonijiet li ttieħdu. U dil-Kamra tibqa' memorja, il-memorja nazzjonali ta' dak kollu li għadda minnu pajjiżna.